Il-kap nazzjonalista Adrian Delia kien ibbujat mill-persuni li nġabru quddiem il-Parlament biex jipprotestaw. Il-folla immexxija minn Occupy Justice u Repubblika kienet tħabbat il-borom u xejjen mixkupi. Iżda la darba ħareġ Adrian Delia, il-folla nfexxet tibbujah fil-waqt li b'differenza ċabċbet lil Simon Busuttil. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista għamel appelli kontinwi biex in-nies imorru dawn il-protesti. Iżda jidher li dawk miġbura ma nsewx x'kien jgħid Delia dwar Daphne Caruana Galizia li mhux biss jara biċċa blogger, iżda nies ta' madwaru għeddewha wkoll. Ma' Delia kien hemm Clyde Pooley, is-Segretarju Ġenerali, li wkoll ma ntlaqax biċ-ċabċib minkejja li aktar qabel minn ġol-Parlament beda jxejjer lejn il-folla. Reazzjoni kompletament differenti mill-folla meta ħareġ Jason Azzopardi li huwa parti mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Azzopardi li kemm il-darba kien f'battibekki mal-kap nazzjonalista fl-aħħar snin għajjat lura grazzi lill-folla. Passoltu l-protesta mill-folla ta' Occupy Justice u Manuel Delia kienet ikkaratterizzata minn persuni li kienu jiffurmaw parti mill-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil. Esponenti li fl-aħħar sentejn Delia fit-tmur tal-Partit Nazzjonalista ma waqfu qatt jagħmlulu l-bsaten fir-roti għaliex ma jqisuhx kredibbli bħala kap wara l-allegazzjonijiet li għamlet fuqu Daphne Caruana Galizia. Bl-akbar fost dawn tkun dik li Delia daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġejjin mill-prostituzzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.